Riforma ambjentali fid-Development Planning Fund se tixpruna l-iżvilupp ta' aktar proġetti ambjentali fil-lokalitajiet f'Malta u Għawdex mill-Kunsilli Lokali u għaqdiet mhux governattivi. Għall-ewwel darba, proġetti ambjentali fuq l-art u fil-baħar f'żoni urbani se jkunu eliġibbli għal finanzjament ta' 100%. U meta benefiċjarju jagħmel xogħol ta' ħitan vertikali ħodor li jħarsu fuq spazji pubbliċi, l-iskema tkopri wkoll sa 105% tal-ispejjeż tal-manutenzjoni. Kienet ikun hemm problemi għal ċertu kunsilli lokali li ħabba l-co-financing ma kienx qed ikunu jistgħu jagħmlu ċertu proġetti. U għal-qasant il-fatt li issa mhux se nibqgħu nieħdu 70% ma l-possibilità ta' 80, 90 u anki 105% tal ċertu proġetti. Dan ħajjin biex il-kunsilli lokali jkollhom iktar finanzjament għall-proġetti infushom. B'hekk għall-ewwel darba, il-Kunsilli Lokali se jkollhom is-sigurtà tal-allokazzjoni finanzjarja għall proġett tagħhom. Fl-istess waqt li jaqdiet mhux governattivi se jkollhom 20% tal-fondi kollha fl-iskema allokati direttament għalihom. Bil-fondi li hemm allokati ħan inċentivaw il-Kunsilli biex irasqu iktar proġetti, kemm il-Kunsilli anke għaqdiet ambjentali jew għaqdiet non-governattivi. Il-finanzjament għal proġetti mirati għal persuni b'diżabilità se jiżdied b'10% u kull kunsill lokali se jiżdiedlu l-limitu massimu minn 5 miljuni għal 7 miljuni. L-NGOs ħajkunu jistgħu jagħmlu ċertu proġetti. Il-kunsilli lokali wkoll ħajbenefikaw għax ikunu jistgħu minn issa l-qudiem jagħmlu proġetti ta' povertà ta' ikbar. Mhux kellhom dak in-nuqqas ta' fondi, allura kienu limitati għal ċertu proġetti forsi żgħar u ma jkollhomx effett. Ukoll mill-third parties ukoll jistgħu jkollhom jibbenefikaw minn dan il-proġett. Allura dan hu pass pożittiv ħafna. Il-Ministru Aron Farrugia qal li dawn il-bidliet huma parti mill-kunċett ta' pjanar u viżjoni ambjentali fit-tul għal-lokalitajiet ta' pajjiżna. Dan huwa parti minn skemi li qed introduċu fil-pajjiż biex l-lokalità tagħna nkomplu nħaddruhom huma parti mill-kunċett tagħna ta' Green Your Life u Grey to Green. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.